Il-Bank of Valletta inawgura uffiċċju ġdid fl-Imrieħel. L-uffiċċju l-ġdid se jiġbor fih 4 dipartimenti importanti għall-bank li huma Risk Management, Anti-Financial Crime Department, Compliance Department u Debt Management Department. Iċ-Chairman tal-Bank of Valletta Deo Xerri spjega kif minn dan l-uffiċċju il-bank irid jiġbor il-flus minn dawk il-klijenti li għal xi raġuni jew oħra ikunu waqfu jħallsu s-self li jkunu ħadhom il-bank. Fil-fatt, bħalissa l-BOV għandu mal-40 każ ta' klijenti li waqfu iħallsu l-pagamenti. Lan huwa biex nipproteġu l-interessi tax-shareholders u tad-depożitaturi tal-bank billi ikonna risk appetite li jkun adekwat għal business li qed jagħmel il-bank biex ma naħdux riski żejda fl-operat tagħna. Mill-uffiċċju l-ġdid se jaħdmu mal-100 impjegat, 30 minnhom impjegati ġodda. Bħala bank nimpjegaw skont il-ħtieġa. F'dan il-bini impjegajna aktar nies għal ġiex fatturi li huma waħda. Żdiet il-business, iddikjarajna profitti tajbin ħafna għal 12 xahar li għalqu fit-30 ta' Settembru. Apparti li żdiet il-business, żdiet ukoll ir-regolamentazzjoni biex nassiguraw l-operat tal-bank huwa isir f'Risk Appetite Framework li jkun qiegħed jipproteġi l-interessi kif għatlek tad-depożitaturi u tax-shareholders. L-uffiċċju l-ġdid tal-BOV ġie inawgurat mill-Prim Ministru Joseph Muscat li feraħ lill bank mhux biss għal dan l-investiment iżda anke għaż-żieda fil-profitti ta' 23%. Fisser kif dan is-suċċess huwa xhieda tad-dedikazzjoni tal-bank li joffri l-aqwa servizz lill-klijenti. Żied jgħid li l-Bank of Valletta għandu sehem strateġiku għall-ekonomija tal-pajjiż, ekonomija li dejjem qed tikber u waslet biex il-gvern jerġa' jkollu surplus. F'dan il-kuntest tenna l-reputazzjoni ta' Malta hija importanti fosthom għas-settur finanzjarju. Hawn temm jgħid li hu se jkompli jaħdem biex jipproteġi lill-qasam finanzjarju u lill-pajjiż għal ġid tal-poplu kollu.